Il-sellem li l-kull min qiegħed jieħu sem f'dan is-seminar din il-konferenza imnedija mis-Segretarjat Assistenza Soċjali tal-Azzjoni Kattolika Maltija bit-tema importanti u essenzjali dwar soċjetà ġusta għal żminijietna. Id-domanda li wieħed b'mod naturali nħoss jagħmel lill-isqof huwa kif il-Knisja tista' tikkontribwixxi biex ulieda jaħdmu għal soċjetà ġusta. L-ewwel nett żgur billi tkun xhieda qawwija u awtentika tal-kliem tal-Evanġelju. Fid-diskors programmatiku tiegħu fis-Sinagoga ta' Nażaret Ġesu ikkwota l-profezija ta' Iżajija u nieda sena tal-grazzja li ġabet ħelsien lill-imjasrin, id-dawl lill-omja u b'hekk saret kelma ta' ħelsien veru u ta' ġustizzja soċjali. Il-profeti meta kienu jitkellmu fuq is-sawm kienu jinsistu li s-sawm ma kellux ikun okkażjoni biex il-bniedem ibati mod sadiku, imma kien pjuttost stedina biex wieħed jeżerċita u japplika il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali li l-ħaddiema tagħtihom ħlashom f'waqtu, li inti tgħin lil min hu batut u li tagħmel ġustizzja ma' kulħadd mingħajr ma tħares lejn l-uċuħ. Il-profeti jgħidu mhux dan hu s-sawn li rrid danu. U dan huwa li se jiggarantixxi mhux biss li aħna jkollna il-ġustizzja bejnietna imma li fil-kliem tal-Kotba Mqazza il-glorja tal-mulej timxi warajna. Il-Knisja hija sagrament, jiġri sinjal li jidher imma wkoll li jagħmel dak li wiegħed mhux biss ta' għaqda bejn il-bnedmin imma wkoll sinjal tal-verità li tagħmel il-ġustizzja bejn il-bnedmin. Għax wara kollox il-ġustizzja wkoll tfisser li dak li jkun jieħu dak li hu tiegħu bidritt, li jieħu wkoll li ħaqqu. U għalhekk meta fis-soċjetà jimbtu il-veleni tal-korruzzjoni, il-velenu tal-gidba, il-bnedmin mhux biss titnaqsilhom id-dinjità tagħhom u tar-relazzjoni ta' bejniethom, imma wkoll jidħol velenu li minflok iwassal għal ġustizzja iwassal għal konflitti soċjali. Il-politika tkun l-arti tal-imħabba li taħseb fil-ġid komuni. Mhux ta' bxejn il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni tiegħu il-ferħ tal-Evanġelju Evangelii Gaudium jaħseb u jgħid li l-politika meta mħadma kif imiss minn dak li jkun hija espressjoni tas-sew għolja tal-karità, tal-imħabba lejn il-proxmu għaliex qed taħdem favur il-ġid komuni. Li l-politika taħdem għall-interessi tal-ftit huwa kontropolitika, huwa l-antipolitika, il-ġustizzja soċjali titlob li min jiggverna iħares il-prinċipji importanti tal-verità, tal-ġid komuni u anke f'dak li hu protezzjoni tal-ambjent jirrifletti u mbagħad jimplementa is-sentiment qawwi li l-bniedem u jkattar iż-sbuħija ta' madwaru qiegħed jiggarantixxi għalih innifsu għal uliedu u għal ulied uliedu wkoll ambjent li jgħin il-kwalità tal-ħajja tiegħu. Jiena nitlob u nawgura li l-movimenti kattoliċi fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta f'pajjiżna waqt li jkomplu jirsistu f'attivitajiet ta' evanġelizzazzjoni ta' tifħir lill-Alla u anke ta' ritwali jaħdmu wkoll biex fostna jkun hemm sentiment qawwi ta' ġustizzja soċjali li joħloq l-ambjent fejn il-politiċi tagħna ikollhom il-libertà minn kull tentazzjoni ta' favoritiżmu, ta' klientelizmu, ikollhom il-libertà jaħdmu għal ġid komuni mingħajr ma jħarsu lejn wiċċ ħadd.
Nawgura wkoll is-suċċess ta' din il-konferenza li kif għadt fil-bidu għandha messaġġ attwali ħafna u jalla dak li għedna bejnietna f'dan il-jum u li se nkomplu nwettqu fil-jiem li ġejjin ikun tassew għal ġid komuni ta' pajjiżna.